ابني عزيز، Alla l-Missier permezz ta' Ġesu Kristu, ibnu mamul bniedem, għarrafna il-misteru tas-salvazzjoni. U bl-istess ibnu ried li dan il-misteru iseħħ u l-bnedmin isalvaw. Ġesu għarrafna kollox dwar dan il-misteru u ħalla fidejn il-Knisja tieħu id-dmejr li xandar il-bxara tajba lill-bnedmin kollha biex bil-mod insiru nafu dan il-misteru. Għalhekk misteru, għax mhux kulħadd għandu l-għarfien tiegħu. Lilek issa aħna sejrin nagħtu l-uffiċċju tal-elettur. Jiġifieri ser issejr Ministru li twassal il-kelma ta' Alla lill-bnedmin. U bekk tkun ta' għajnuna għall-Knisja fil-qadej tad-dmejr tagħha fi żminijietna. Ġifieri li tkeċċej id-dlam mill-qlub tagħna l-bnedmin, mis-soċjetà u anke minn ġewwa fija. Inti għalhekk ser ikollok uffiċċju speċjali fil-poplu ta' Alla. Ser titqiegħed għas-servizz tal-fidej, dik il-fidej li tiġi mis-smieħ tal-kelma tal-Alla. Inti tibda xandar il-kelma ta' Alla fil-ġimgħa liturġika, tgħallem il-fidej liż-żgħar u lill-kbar, tħejjihom sewwa biex jersqu kif jixraq għas-sagramenti u twassal il-bxara tajba tas-salvazzjoni lil dawk li għadhom ma semewx bija. Jew lil dawk li semew bija u nsewa għax għandna minn dawn ukoll. Hekk bdil-għajnuna tiegħek lill-bnedmin iseħħilhom jarfu lil Alla l-Missier u lill-Ibnu Ġesu Kristu li huwa bagħat u jiksbu l-ħajja ta' dejjem. Inti wix xandar il-kelma ta' Alla fittex li ġġib ruħek bħala dixxieplu tajjeb tal-Ispirtu s-Santu. Billi inti nnifsek tilqa bil-qalb l-istess kelma ta' Alla, taħseb fuqha b'ħerqa kbira, ħalli minn jum għal ieħor tkabbar fik dejjem il-frott ħelu u ħaj tagħha. Ejs li bil-ħajja tiegħek turi quddiem kulħadd lil Ġesu Kristu is-Salvatur tagħna. Inqumu bil-wieq. Ħuti eżies, fiċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Alla l-Missier biex ibierek lil dan il-qaddej tiegħu magħżul għall-Ministeru tal-Elettur u jagħtih kull għajnuna biex jaqdi b'ħeġġa l-uffiċċju afdat lilu u jxandar lil Ġesu Kristu u jagħti glorja lil Missierna li hu fis-smawiet. O Alla, għajn ta' kull dawl u tjieba, inti bagħat fid-dinja lill-ibnek il-waħdini li huwa l-kelma tal-ħajja biex jarraf lill-bnedmin il-misteru ta' mħabbtek. Bierek lil dan ħuna magħżul
għal ministeru tal-ettur. Għatih il-grazzja li jaħseb dejjem fuq il-kelma tiegħek ħalli jimtela bil-qawwa tagħha u iseħħlu ixandara bil-fedeltà lil ħutna il-bnedmejn l-oħra bi Kristu Sidna. Joseph, hu il-ktieb tal-iskrittura imqazza u bil-fedelta kollha wassal il-kelma talla lil-bnedmin biex u tikber fi qlubhom tagħti l-frott bil-kotra.